Il-Ministeru għall-Edukazzjoni għamel talba ta' konċiljazzjoni lill-Union tal-Għalliema l-MUT biex jerġgħu jiġu attivi in-negozjat favur kundizzjonijiet aħjar għal gradi kollha tal-għalliema. Dan wara l-MUT ordnat biex mit-tnejn l-għalliema fl-iskejjel tal-Gvern u tal-Knisja josservaw 15-il direttiva wara nuqqas taqbil fuq il-ftehim settorali. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo saħaq li l-Gvern huwa kommess li jtieb il-gradi kollha tal-għalliema fl-iskejjel, pakket finanzjarju b'saħħtu, b'iktar opportunitajiet u bi progressjoni aktar maġra fil-karriera tagħhom. Nittamaw li nkunu nistgħu nkomplu dawn in-negozjati għax aħna għandna xewqa kbira ħafna li dawk kollha li jaħdmu fil-qasam edukattiv jieħdu li ħaqhom għax-xogħol kbir li jagħmlu, irridu naraw kif intajbulhom id-dħul tagħhom u rridu naraw ukoll kif il-progress, il-mod kif javanzaw fil-karriera tagħhom isir aktar malajr u mhux jistennew snin twal. Il-Ministru għall-Edukazzjoni spjega li ma jaqbilx mal-kalkolu li sar mill-MUT dwar iż-żieda fil-pagi tal-għalliema u sostna li l-ftehim settorali se jkun qed joffri ferm aktar minn hekk. Ma naqblux mal-kalkolu li sar li dak li qed nofru huwa 5%. Qed nofru ħafna iżjed minn hekk. Għaliex naqbel miegħek li l-għalliema mhux biss trid tara x-xogħol li għamlu waqt li jkunu l-iskola imma wara l-iskola u anke fil-vaganzi. Il-Ministru Evarist Bartolo spjega li l-MUT u l-Gvern mhumiex avversarji iżda qegħdin fuq l-istess naħa għax it-tnejn iridu jtejbu l-kundizzjonijiet tal-għalliema. Tenna li għalhekk jeħtieġ li b'mod immedjat iż-żewġ partijiet ipoġġu madwar mejda biex jintlaħaq bil dwar l-ftehim settorali. Nkwetat ħafna u assolutament mhux aċċettabbli li hemm min minħabba s-sitwazzjoni fejn qegħdin ninnegozjaw kundizzjoni ġodda mal-għalliema, hemm min qed jinfex f'insulti, tmaqdir u tkasbir tal-għalliema. Dawn tal-vaganzi, dawn jispiċċaw kmieni, min jagħmel dan it-tip ta' tajjir, min jagħmel dan it-tip ta' insulti, assolutament ma jafx tfisser li tkun għalliem li tkun edukatur illum. Il-Ministru Bartolo tem jgħid li dan il-ftehim se jkun qed jassigura wkoll li aktar żgħażagħ jitlu f'din il-professjoni.